ħanżir taqtalu dembu, ħanżir jibqa'. Turu kien wikkiel u jħobb jiekol minn kollox. Għall-iskola, il-mama kienet tippreparalu biċċtejn ħobs, daqqa bil-perżut u l-ġobon, xi kultant bit-ton taż-żejt u żebbuċ, u ġili anki bil-froġa li Turu verament kien iħobb. Flimkien magħhom ma kienx tonqos frotta differenti tal-istaġun. Ta' kuljum kien joħroġ fil-bitħa tal-iskola waqt il-break ħalli jara x'kienet tagħtu għall-ikel il-mama. Ħalli jasal id-dar mill-iskola, kien ikollu sorpriż oħra tal-ikel tistennih li l-mama tkun lestiet sakemm hu ma kienx id-dar. L-ikel favorit tiegħu kien ħaġin bit-salza tat-tadam li l-mama kienet tagħmillu minn tal-inqas darba fil-ġimgħa. Fil-weekend, meta Turu ma kienx ikollu skola, arah idur mommu sabiex jara x'ikla se tkun sejra s-sajjar, filwaqt li josserva bil-galbu biex jitgħallem ir-riċetta. Il-mama ma kienx tiddejjaq b'Turu jdur magħha, anzi kienet tieħu gost li qiegħed jinteressa ruħu. Ħaġa waħda ma kienx tieħu gost, min ibabsilha l-ikel. Turu kellu ħabta li meta jara li l-mama tillarga biex iġġib xi ħaġa, idaħħal subgħih ħalli jduq is-sajran. Il-mama ndunat kemm il-darba u għalkemm kienet temmen li jekk ħanżir taqtalu dembu ħanżir jibqa', xorta riedet tagħtih talima biex darb'oħra jerġa' jaħsibha darbtejn. Darba minnhom kienet se tagħmel il-pulpetti u tefet apposta ftit felfel żejjed fit-taħlita. Hija u tħawwat it-taħlita fl-iskutella, illargat ftit mill-kċina u qadet tittawwal minn wara l-bieb. Fil-pront tfaċċa Turu li ħares lawnu lin u hekk kif ma rax lill-mama daħal inkis u tefa' subgħih fit-taħlita. Malli daq it-taħlita u wiċċu ħmar u beda jiġri minn naħa l-oħra bil-ħruq li beda jħoss mill-sienu. Il-mama daħlet minnu fih u wara li daħket ftit hekk kif ratu, offritlu tazza ilma biex itaffi ftit mill-ħruq li beda jħoss. Veru li jgħidu li l-ħanżir taqtalu dembu ħanżir jibqa'? Iżda Turu tgħallem u ma baqax iduq l-ikel mingħajr permess tal-mama. Tifsira. Tipprova kemm tipprova tbiddel persuna qatt mhu se jirnexxielek. Il-karattru titwiled bih u tagħmel x'tagħmel ma jinbidilx.